Aktar ma jgħaddi zmin, aktar et ni nikkonfermaw li il-gvern irritu kompli jonfo minajraqal il-flus li ġewf dati li l il-poplu. Ekqal Joe Grech, prezident tal-Komitat Ezekutif u kandidat tal-Partit Nazjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġeja f'konferenza tal-aħbarijiet li trattati t-berbiq tal-flus li l-gvern et u li aktar ma jgħaddi zmin, aktar et fil-beraħ. E inkomplu ni nikkonfermaw kam il-gvern laburista mandu lebda problema il-li flusna, mandu l problema li jibqa jonfoq flus minajr ebda forma ta' responsabilta, minajr aqal minn kajja situazzjoni il edin fija. U da dan kollu il-prezz edin nħalsuħ aħna l-koll. Greg li fil waqt li l-nis il-gvern 175 dawk tal-klikka etu komplu u. Fostom l-eks ministru Ġussin Karwana li taħt 15.000 euro li s-sieħeb taħħa għal xol li sar minnħat u minnkeja l-appelli biex l responsabilta politika u tintalab t Rizenja, Roberta Bela baqa' maħax passi tant li Justin Karwana Rizenja twaħeda u se tingħata 30 euro bħala -ha Golden Handshake. L-istess dwar l skandlu tal-Vitals li minnkeja li l-Partit Nazzjonalista ilu jindika l irregolaritajiet li hemm f'dan il-kuntratt, issa skoprejna wkoll li l-Gvern ħallas miljun u euro għal spejjeż Ancellari minnkeja li dawn kellhom jitħallsu minnhom. Każi riċenti oħrajn ta' t ta' flus kienu l-mod kif il-Ministru Silvio Xkembri aprufa kirja ta' 2 miljon euro fis sena għal-binja bħala uffiċini ġodda għal-anqas 140 ħaddim li għandu il-multa business reġistri kifu koll l-Aġenzija l-Facilità Korrettiva nefqet aktar minn 2 miljon euro aktar minn kem suppost kellaton fuq għal-proġett ta' kamera tas sigurta minnaħat jaw l-kandidat għal-elezzjoni ġenerali li ġeja, Joe Gilio, li l-gvern għandu responsabilta għakbar ta' xjamil bil-miljoni li jkun f'dat biex suppost juzom fl aħjar interes ta' kullħat. Għan um, fiq bla razan għal affarijiet illi fil-verita mu miex da' stant neċessari, għansi ħafna drabi għandhom imdawrin maħħom stejjer xejn zbieħ, Flok ma dawn il fluss jintefqu, sabiex il pajistana għana jissabbaħ, sabiex il-ħajat u ta' kol wieħed u għadha minna tiġi aħjar, u sabiex il-futur u l-legat li nħallu l u l-lulidna ikun ferm u ferm izbaħ. U indirizza il dawk li raġunaw ma interessomx għax laqwa li juma personalment komdi, billa om li kemmu ma stess kifu kol minn muħiġ da' stand komdu, setaw gawdew minn dawn il fluss fos l elenka kif il-gvern ta' Roberta Bela nifaq 9 miljon euro biex jagħmel propaganda għal baġit meta dawn setaw jintużaw ħafna ħjar. Fl-istess waqt il-nota kif id-dawl tal-mod kif qed jitberb u l-flus fil ta' Business Registry, il-gvern qed iħallas għall arranġar tal-post biex fl-aħħar tal-kirja din il-binja tibqa' tal-privat meta seta' tintuża binja tal-gvern.